Issa se nagħtu bidu għal l-adorazzjoni mbagħad nikkonkludu din il-qudiesa din il-mument ta' dan it-talb li se nagħmlu quddiem Ġesu fl-Ewkaristija nagħmlu l-intenzjonijiet tagħna speċjalment dawk l-intenzjonijiet li diġà semmejna waqt is-sakrifiċċju tal-qudiesa. Niftakru f'xi ħadd għażejs li għandu bżonn dan it-talb tagħna. Kemm nixtieq li ninvistak, o Ġesu sagramentat, fuq l-artal fejn tinsab waħdek minn kulħadd abbandonat. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnate, ikun li trid int kif fis-sama hekk da fl-art. Sejjem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kemm nixtieq li jilqlub kelli ta' kemm huma lejk ingrati ta' dawk li ma jarfux biex tant qlub lilek kont nagħti. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnate, ikun li trid int kif fis-sama hekk da fl-art. Sejjem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Imma lix qalb waħda tajtni kollha lilek ir-rejtna tiegħek bħala vittma tal-imħabba tant għalihom kemm għalija. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sama hekk da fl-art. Sejjem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Mill-imqaddes tabernaklu u Ġesu qatla tinsini fi diwtama kat-tarfija u bin-nar ta' mħabtek imlini. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sama hekk da fl-art. Sejjem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. O Ġesu fuq sibijieti fuq kull xewqa tal-qalb tiegħi, xered dejjem il-barka tiegħek bot li tibqa' dejjem miegħi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sama hekk da fl-art. Sejjem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Skont il-fehma l-bżonijiet tal-Papa, missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sama hekk da fl-art. Sejjem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Nitolbu. Inti mlejtna mulej bid-doni qaddisa tiegħek fil-festa ta' Santa Briġida, għamel li bil-qawwa tagħhom nitnatfu miħtijietna u dejjem nitwettqu permezz tagħhom bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Ġejt wara l-qudiesa se nagħmlu innu Ewkaristiku u nibdew mal-ewwel it-talba tal-għasar.
Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku l-mulej. Insibu il-paġna 796, 796, it-tieni jasar tal-Komun tal-Qaddisin Nisa. 796. Inqomu bil-wifa, insibu l-paġna 796, it-tieni jasar u nkanta fl-imkien. O Allah, ejja ehli hisni, mulej fihi teshenni, gloria lil-Missier u lil-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Alleluja. Kull il-sin jinfex fil-ħana ta' tifħira l-din il-mara li bħal xemx qudiemna tiddi bid-dawl qawwi ta' dusita. Saret vittma tal-imħabba mill-fruwat tad-dinja ħarbet u fi-triq id-dejqa wibsa lejn is-sema mxiet ħafifa lil-ġisima tal-mettakkes u bit-talb lir-ruħa tajjex hekk tħejji tal-ġid tas-saltna fejn għal dejjem qed titenna. Kristu qawwa tal-qawwija waħdek kbir feġubijietek xerret fuqna l-koll bidejja ħnina u maħfra barka u grazzja fl-imkien. Gloria lilek Ġesu sidna, inta t-talb ta' din qaddisa timla l-qalbna b'tama sħiħa li ngawduk għal dejjem amen. Tifraħ il-qaddejja tiegħek mulej bis-salvazzjoni tiegħek. Fraħt meta qaluli sejrin f'dar il-mulej. Diġà qegħdin riġlejna fi bwiebek Ġerusalemm. Ġerusalemm mibnija bħal belt maquda ħaġa waħda. Lejja t-tribujiet
tilgħu it-tribut tal-mulej. Biskont il-liġi ta' Izrael ifaħru isem il-mulej. Għax hemm twaqfu tronijiet tal-ħaq, it-tronijiet tad-dar ta' David. Itolbu islim għal Ġerusalem. Ħajkollhom islim dawk kollha li jħobbuk. Ħajkun hemm islim ġewwa l-ħitan tiegħek u l-ġid fil-palazzi tiegħek. Minħabba ħuti u ħbibi ħallini ngħidlek islim għalik. Minħabba f'dar il-mulej Alla tagħna nixtieq illi jkollok il-ġid. Glorja lil Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien tifraħ il-qaddejja tiegħek mulej bis-salvazzjoni tiegħek. Is-sisien imqiegħda fuq il-blat ma jitħarku qatt. Hekk il-kmandamenti ta' Alla f'qalb il-mara qaddisa. Jekk il-mulej ma jibnix id-dar, għal xejn jitħabtu il-bennejja. Jekk il-mulej ma jħares il-belt, għal xejn jisar l-assis. Ma jisbilkom xejn li tbakkru, jew li ddumu ma tistriħu, u li tiklu ħobs id-batija xu jipprovdi lill-eżis tiegħu. Ara, wirt il-mulej huma l-ulied, ħlas tiegħu u frott il-ġuf. Bħal vleġġa vejt il-ġelliet, ekku mawliet iż-żożija. Ħini l-bniedem li għandu l-ħorġa mimlija bihom, ma jinfixilx meta jiltaqa' mal-edewwa f'bieb il-belt. Glorja lil Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Is-sisien imqiegħda fuq il-blat ma jitħarku qatt. Hekk il-kmandamenti ta' Alla f'qalb il-mara qaddisa. Drieħ il-mulej wettaqa' u jkollha barka għal dejjem. Imbirek Alla u Missier Sidna Ġesu Kristu li jimlina kull xorta ta' barka spiritwali fis-smewiet fi Kristu. Hekk huwa għażilna fih sa minn qabel il-ħolqien tad-dinja biex inkunu qaddisa u bla tema qudiemu fl-imħabba. Id-destinana illi nkunu għalih u liet adottivi permezz ta' Ġesu Kristu skont moġob lir-rieda tiegħu. Għat-tifħir tal-glorja tal-grazzja tiegħu li bija mlina fl-għażiż tiegħu. Fih aħna għandna l-fidwa bid-dem tiegħu, il-maħfra tad-dunubiet. Skont l-għana tal-grazzja tiegħu li bija fawwarna fl-erf u laqal U għarrafna il-misteru tar-rieda tiegħu skont il-pjan li jogħġbu jfassal fih minn qabel u li kellu jseħħ meta tasal il-milja ta' żminijiet. Jiġifieri li kollox jinġabar taħt ras waħda li hu Kristu, kull ma hu fl-art u kull ma hu fis-sema. Glorja lil Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Drieħ il-mulej wettaqa u jkollha barka għal dejjem. Aħna nafu li Alla ma dawk li jħobbuh f'kollox jaħdem jitfit magħhom għal ġid, ma dawk li huma msejħin skont il-providenza tiegħu. Għax lil dawk li huwa rafhom mill-bidu ippredestinawhom ukoll biex jieħdu sura xbija ta' ibnu, ħalli dan ikun il-kbir fost ħafna aħwa. Lil dawk li jippredestinawhom sejħilhom ukoll. Lil dawk li sejħilhom iġġustifikawhom ukoll. Lil dawk imbagħad li jiġġustifikawhom sebbaħhom ukoll. Din is-silta tal-Ittra ta' San Pawl lir-Rumani hawnhekk qegħdin naraw illi aħna l-maħbubejn ta' Alla il-magħżulin tiegħu. Jgħidilna ma' dawk illi jħobbuh Alla jaħdem f'kollox ejt fejt magħhom għal ġejt. Ejt fejt. Li Alla jinżel ftejt tal-livell tagħna hija daqsxejn kbira. Li jtallana għal-livell tiegħu hija doppju kbira. Hemm frażi sabiħa ħafna fil-Ġenesi. Qabel Madam u Eva kisru Alla. Alla kien jinżel fil-ġnien u jippassiġġa Madam, sibuha kemm sabiħa. Fil-Ġenesi l-ewwel paġni. Alla jippassiġġa ma' Adam. Meta aħna nerġgħu niksbu dak l-istat ta' grazzja, Alla jimxi magħna. Fejn jimxi magħna? Jimxi magħna fit-toqol ta' ħsibijietna. Jimxi magħna fl-isfidi ta' qalbna, fid-diffikultajiet.
li nsibu fil-ferħ, fir-raġunajiet tal-eżistenza tagħna x'aħna nagħmlu hawn. X'aħna nagħmlu hawn. Tiġini f'rasi dik il-frażi ta' Santa Monika qabel ma mietet. X'jien nagħmel hawn, x'għadni nagħmel hawn. Laħqet lan tagħha tara lillu rieda resqu lejn Alla, wieħed minnhom isqu fuq dottur tal-Knisja, imbieħ daqshekk mill-Knisja u titlob għalih. Ikkonvertitu biex kif kullhom jgħadduha biċ-ċaj. Bid-dmuħ tagħha. Bid-dmuħ tagħha. Alla ra d-dmuħ sinċir tagħha u jikkonverta lil bina li ma kienx faċli li jerġa' jresqu lejn. Li jenna ma dak jaħdem fejt magħna għal xiex, għal ġejt. Għal ġid tagħna, għal ġid tal-oħra, għal ġid tal-Knisja, għal ġid tal-komunità. Aħna għalhekk twelidna, aħna ma twelidniex biex inkissru d-dinja. Aħna ma twelidniex biex inkissru bnedmejn oħra, biex nibnu bnedmejn oħra, biex inħobbu, biex insostnu. Għalfejn, għax kollox attribwejt ta' Alla. Għax lil dawk li jarafhom mill-bidu predestinhom ukoll. Għalfejn biex jieħdu x-xbija ta' ibnu. Ħalli dan ikun il-kbir fost ħafna ħwa. Għaddej il-fardan. Kristu il-kbir fost il-ħafna ħwa mhux biex jikmanda, mhux biex jibbossi, imma biex jaqdi. Tafu x'għamiltilkom? Għamlu hekk intom ukoll. Lil dawk li predestinhom sejħilhom ukoll. Lil dawk li sejħilhom iġġustifikhom, lil dawk li ġġustifikhom sebbaħhom il-kol biex bid-dija tal-Grazzja Mulej preżenti fl-Ewkaristija. Sebbaħna bil-preżenza tiegħek. Imxi magħna fit-toroq tal-ħajja kif imxejt ma' Santa Brigida, waħda minn uliedha kellha 8 ulied, hija wkoll qaddisa, patruna wkoll tal-Iżvezja. Ejjew inkunu aħwa u ħbieb ta' dawn l-qaddisejn ħalli niksbu minn għandhom il-qawwa illi nħossu l-preżenza ta' Alla f'qalbna. Nqumu bil-wifqa u ngħidu responsorju. Għażilha l-mulej u ħatara fost kulħadd. Għażilha l-mulej u ħatara fost kulħadd. Daħħalha tagħmmar fid-dar tiegħu u ħatara fost kulħadd. Glorja lil Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Għażilha l-mulej u ħatara fost kulħadd. Qalbi ferħet fil-mulej, bis-saħħa tiegħu intrefa' ġieħi u fraħt bis-salvazzjoni tiegħu. Issa se nkantaw il-Magnificat, il-kantiku ruħu tfaħħar il-kobor tal-mulej jinsab paġna 12 għal min irid il-kliem tiegħu. Vers inkantaħ jien u vers kantaw intom. Ruħu tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-Ispirtu tiegħi jifraħ falla s-Salvatur tiegħi. Għaxu xetajnek uċugon tal-ħaddija tiegħu, iva minn issa l-qudiem kull nisel jibda jsejjaħli. Għax is-setan jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar, għaddejsu l-isem tiegħu. Il-ħnina tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wera il-qawwa ta' driju xeret lil dawk li huma imkabra f'qalbhom. Nisel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u wolla jiġkejkni. Mela kull ġid lil minhu bil-ġuħu u l-onja batom il-barra b'xejn. Ħasib Iżrael għaddej tiegħu għax takar fil-ħnina tiegħu. Palma wiet li l-missirijietna bris Abraham u nislu għal dejjem. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien qalbi ferħet fil-mulej bis-saħħa tiegħu intrefa' ġieħi u fraħ bis-salvazzjoni tiegħu. U teżis nitolbu lill-mulej biex bl-interċessjoni tan-nisa qaddisejn iħares il-Knisja tiegħu, ngħidulu bil-ħeġġa kollha ta' qalbna
mula jiftakar fil-Knisja tiegħek. Mula jiftakar fil-Knisja tiegħek. Ġej nisa martri li bil-qawwa tal-Ispirtu ħarġu rebbieħa fuq il-mewt tal-ġisem. Qawwi l-Knisja tiegħek fit-tiġrib kollu tagħha. Mula jiftakar fil-Knisja tiegħek. Ġej nisa twajba li jgħixu ħajja sewwa fil-grazzja ta' żwieġ imqaddes. Kattar fil-Knisja tiegħek il-frott tal-apostolat. Mula jiftakar fil-Knisja tiegħek. Ġej nisa twajba li jgħixu ħajja sewwa fil-grazzja ta' żwieġ imqaddes. Kattar fil-Knisja tiegħek il-frott tal-apostolat. Mula jiftakar fil-Knisja tiegħek. Ġej Romon li bit-talbu l-ewa tagħkom mal-barranin tazzu fil-ħajja ta' weħidhom. Ejn il-Knisja tiegħek biex turi l-misteru ta' mabtek fid-dinja. Mula jiftakar fil-Knisja tiegħek. Ġej l-omijiet qaddisa li nislu li tas-soltna tiegħek wax-xirka tal-bnedmin. Saħħaħ il-Knisja tiegħek biex tagħti twelid ġdid u salvazzjoni l-bnedmin kollha. Mula jiftakar fil-Knisja tiegħek. Ġej n-nisa qaddisin kollha li jistajhom jiġu jarak biċ-ċimbiċ fid-dar tiegħek. Ħenna l-mutna l-mejtin u liet il-Knisja tiegħek u ferrahom bid-dera tiegħek għal dejjem. Mula jiftakar fil-Knisja tiegħek. Niftakru f'dawk il-persuni li għafdaw ruħhom fit-talb tagħna, persuna li għandha bżonn it-talb tagħna għadha ħadd tagħmel intervent, nitolbu wkoll għall-familja tagħha li għaddejja minn xi diffikultajiet. Niftakru f'persuni li huma benefatturi tagħna li llum kellhom eluq żmienhom, ħafna drabi hemm diversi nies li taw ħajjithom għall-Knisja, jiġunu f'moħħ diversi persuni anke kemm fid-djoċesi tagħna u kemm fil-knejjes tagħna illi offrew ħajjithom kollha kemm taw saħħithom biex iżommu l-postijiet tal-kult bħal huma l-knejjes fl-aħjar stat possibbli. Niftakru f'dawk il-persuni illi jafdaw ruħhom fit-talb tagħna minħabba t-tiġrib li għaddejjin minnu fir-relazzjonijiet ma' żwieġhom jew ma' marthom jew ma' wliedhom, ma' diffikultajiet ta' kull xorta bħal huma diffikultajiet li l-ħaddiema tagħna jiltaqgħu magħhom fuq ix-xogħol nitolbu għal dawk illi x-xogħol tagħhom huwa imdendel minħabba diffikultajiet li għaddejjin bħalissa. Fis-skit ta' qalbna impoġġu dawn kollha fil-qalb ħanina ta' Kristu nitolbuhom permezz tal-qaddisa tal-lum Santa Briġida. Nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu l-ibent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li jinti fis-smawi jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kull jum atina llum, affrinna dnubitna bħalma nafru lil minnu ħati għalina u la dannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Bil-grazzja tiegħek o Alla Santa Briġida, baqgħet sal-aħħar tfittex u tħabbrek biex issir tixbaħ lil Kristu fil-faqar u fl-umiltà. Bit-talb taqkatina li nimxu fil-ili mas-sejħa tagħna, ħalli jsekkina nilħu dik il-perfezzjoni li inti wrejtna f'ibnek Ġesu Kristu Sidna l-Alla, u miegħek jgħix wisalta flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Imbirku l-mulej. Dal-misteru għarku btejna ejjew mela naduraw u dimirriti ġodda surit qodma jispiċċaw. Bitwemmin ġo qalbna nħossu dak li se sile jara
للمسيرين ردوا الليبان قلبنا كل فيه ليوم أدبرك قلبنا محبتنا الفوق التي للسبيرتو اللي جاي منهم خير كل شيء أزغبي آمين. نطلبوا ولد الساكرمنت العجب خليتنا التفكيرة الباسيوني تيك أتينا نطلبوك لنقيموا المستيرو الجسم والدم تيك اكل نحصوا فينا بلادك لربحتنا الفدوة تيك انت اللي تعيش والسلطان الدايم تدايم. Ecco, invire Allah, invire Cristo Muhammad Dio, invire Gesù Cristo, vero Allah وvero بنيدم بيرك لسام تاجسو بيرك القلب مقدسة تيو بيرك الدم عزيز تيو بيرك جسو في السانتسمو ساكرامنت الارتال بيرك l'Spirito Santo Paracleto بيرك الكبيرة أم ماريا سانتسما بيرك l'Immazza Immacolata Concezione تاعها بيرك تلو glorious تاعها في السما بيرك لسانتا ماريا فيرجيني ووم بيرك سان جوزيب باروس كاستسمو تاعها بيرك الله فلانجل والقديسين كلها تيو فهر الملايين توم جنوس كلها poco plicola, أجري رأيتي بيت مانا وكلمة المريد دوما لديه gloria al mistero dell'Iben dell'Espirito Santo كيف كمل بدو الساو دايم ويبقى الدايم تدايم آمين. سليم عليك ماريا بالغراتيا ممليا الملايمية امباركا انت فوسط النساء امبارك الفروت الجوفتيك جسو قديسة ماريا أم الله أم الله أم الله اطلب علينا مدن به السوف السيئة الموتانا آمين. قلب فاتورة الكنيستانا هينو ميتين مسيرنا اللي انت في السماوات يتقدس اسمك تيجي سلطنتك كل تريتين كيف في السماء هيك ده فلات سلام عليك ماريا بالغراتيا ممليا الملايمية امباركا انت في وسط النساء امبارك الفروت الجوفتيك جسوم أتيوم مولاي المستريح تدين يستريحوا وما في سلام الليلة الطيبة لكلها.